Propju fil-jum meta ħarġu żewġ surveys li żiedu l-pressjoni fuq Bernard Grech, missier il-partner ta' ADRIAN Delia għażel li jippubblika artiklu fil-Malta Independent jikkritika lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Din hija tieni darba fi 3 xhur li Galja ħareġ qatta ħabel kontra Grech. Meta propju ftit wara r-risposta ta' Bernard Grech għall-budget, Galja kien kiteb lill-Kap m'għandux viżjoni, ma kienx jaf jinterpreta statistika u li qed iwassal biex il-partit jitlef il-kredibilità għax manki l-kontijiet tiegħu mhu kapaċi jippubblika. Issa Jattakka d-diskors jagħmel Bernard Grech fit-2 ta' frar meta ma rawdex biex jipprova jgħid li għandu strateġija għal għawdex. Skont l-artikolista meqjus qrib ħafna tad-deputat L-Borġ dan id-diskors kien biss retorika vojta minn mexxej li ma jistax jispira. Huwa qal li Grech reġa' offra ħafna wedi superfiċjali u bla pjan filwaqt li m'offrix soluzzjonijiet. Tant li skont Galja l-Kap Nazzjonalista wera biċċar li ma jifhimx il-bżonnijiet ta' għawdex, imma ħsibu biex joffri ideat mhux fattibbli u diskors vag biex jipprova jintoġob. Pereżempju staqsa kif Grech wieħed ir-raba' u l-5 vapur mingħajr ma jgħid kif dawn se jitħallsu jew fejn kieku se jsorġu. Għalli dan it-tip ta' ġir huwa disservizz għall-lawċin waqt li sostna li Grech man kien kapaċi ħares lejn rapport li għamel Peter Aġus fuq l-istess suġġett. Galja rimarka wkoll il-Kap Nazzjonalista reġa' ma semmix is-servizz tal-fast ferry. Din hija ħaġa li kienet ħarġet anke fil-kampanja elettorali tal-2022 meta Grech ma riċiwjat li dan is-servizz tant ta' fejda l-lawċin jitkompla. L-artiklu ta' Galja jsostni li d-diskors tal-Kap reġa' kien setta kritika riċiklata mingħajr ebda profondità ta' ħsieb jew oriġinalità. Għalhekk huwa jgħid li Bernard Grech ma jistax jikkonvinċi lill-elettorat li jista' jkun Prim Ministru. Dan ifisser skont missier il-partner tal-ex Kap ADRIAN Delia li wasal iż-żmien li jinħatar kap ġdid. Hawnhekk Galja fetaħ attakk kontra d-deputat Awċi Chris Sajt. Huwa saqsa kif dan li tanti kritika tmexxija ta' ADRIAN Delia mhu jara xejn ħażin fl-inkompetenza u amministrazzjoni ħażina ta' Bernard Grech. Huwa akkuża lil Sajt b'opportuniżmu politiku u double standards u qal jekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jiffaċċja nuqqasijiet ta' tmexxija interna mhux se jimxi l qudiem. Dan għax Bernard Grech jagħmel diskorsi kemm jagħmel diskorsi qatt mhu se jikkonvinċi. Mhux kombinazzjoni ftit ħin wara fl-istess jum li ħareġ l-artiklu ta' Galja, L-Borġ għażel li jtella artiklu f'ismu fuq il-Port il-Love Malta fejn qal li għawdex m'għandux bżonn wedi vojta. Dan l-artiklu huwa kważi kopja perfetta ta' dak ta' Galja, ħlif li fih m'hemmx attakk dirett fuq Bernard Grech. Bekku ċarli L-Borġ kienet juri biċ-ċar li huwa lit wara l-attakk ta' Galja.